Fl-aħħar snin rajna s-settur tal-edukazzjoni jiddeterjora. Babela jagħmel tal- elettorali fl tant li snin wara għadu mod ta' ġdak li wiet. Situazzjoni qed wasal ħsara kbira fis-settur edukattiv li ma li qed jitilqu ġimgħa wara l-oħra u bl-istudenti li spiċċaw taħt pressjoni kbira lejn it-tmiem ta' din is-sena skolistika. F'konferenza tal-aħbarijiet li sejħ l-Partit Nazzjonista intqal li l-Gvern għandu minnu fih jagħlaq negozjati mal biex Minister Justin Xkembri jgħid l-propaganda politika tal-Gvern Laburista xriti minnu Bħala partit nazjonalista, nibqaw nisħu il-li il-professjoni tal-allema u tal-edukaturi kolla trittinata il-priorita. Dina kienet dejjem il-promessa taħna bħala partit nazjonalista, minn qabel l-elezzjoni ġenerali li jaddit u nibqaw nisħu il-li fl-axar mill-axar l-edukazzjoni ta' u għanda tinnata l-attenzjoni immedjata. Minħati jew xedaw minister Ivan Castello fakkar kif l-Industrial Relations Unit li jenegozja l-pakket ta' ftejm u għamu mull minn t-nejn minn u kien għal din il-raġuni li li l-gvern biex jizit l-impiegati f'din l-etita. Il-gvern ma' interessax mill edukaturi ma' jinteressax mill ma' interesax mill parol officers. Il-gvern illu il ġurnata u għawis preokupat b'dak li għet jġri madwaru, bil-ġliet intern li għandu. Bi preokupat, mux bis bi ġlit intern, preokupat u koll b'attakki fuq il-ġurnalisti, attakki fuq il-magistrati, attakki fuq l-istudenti, attakki fuq kullħat. Indirizzat u il konferenza tal-ħabarijiet iċċedaw minister Bernice Bonello li spiegat kif dan is settur spiċċa jesperienza telf tal-lima u l kajja li għvern suppost ijatem biex jiftaħu opportunita ġodda miflok et joħloq l-ostakli. Wara għana ġemat li jipreparaw biex jimorru jamlu eżami, jimorru jamlu l-eżami u jiejdulhom li dan l-eżami ġi pospond. Jew inkella studenti li waslu fl-aħħar tal-istudji tagħhom qegħdin jagħmlu teżi miegħhomx qegħdin isibu, miegħhomx qegħdin isibu għajnuna mingħand it-tutors tagħhom għaliex it-tutors tagħhom ukoll qegħdin vitmi ta' dan il-gvern bin-nuqqas li qiegħed joħloq. U ma li l-Parti Nazjonista se jibqa' jaħdem biex jara li jitjiebu l-kundizzjonijiet tal-edukaturi, e kif lahar lahar min l ħar mill-aħħar minn dan kollu igawdu l-ġenerazzjonijiet prezenti u futuri.